F'għaxar snin il-popolazzjoni ta' pajjiżna splodit bi kważi 30% fil-gżejjer tagħna qed jgħixu total ta' 542,000 persuna. Malta għandha 1677 individwu kull kilometru kwadru pajjiż bl-akbar densità fl-Ewropa. Din hija realtà li kulħadd qed imiss bideh u li kompli tigrava bil-mudell ekonomiku li ħaddem Joseph Muscat bħala Prim Ministru u li żamm warajh anke Robert Abela, mudell ekonomiku bbażat fuq l-importazzjoni tal-barranin. Meta il-ġimgħa filgħodu Net News staqsa lill-Ministru Bonnici x'se jirrispondi l-Gvern għal din is-sitwazzjoni li qed iġġib magħha sfidi kbar, Bonnici insista li l-ħaddiema barranin għandna bżonnhom. Għandna bżonn ħaddiema barranin biex pajjiżna jkompli jikber. Imbagħad meta kien pressat biex iwieġeb direttament dwar l-effetti tal-esplużjoni fil-popolazzjoni, il-Ministru spiċċa jgħid li llum il-ġurnata tal-kwalità tal-ħajja tan-nies tjiebet meta fil-verità ħafna tħossuhom f'gati. L-infrastruttura mhux qed tleħħaq, l-isptar jinsab arku bteħ u n-nies qed jagħlu fit-traffiku f'kull ħin tal-ġurnata. U riċetta li inti ġġib ħaddiema skont il-bżonnijiet tas-suq tax-xogħol. Nassiguraw li il-ħaddiema barranin jiġu fil-postijiet fejn verament hemm bżonnhom. Ma taħseb li l-Malti Wawċi tjieblu l-standard of living tiegħu? Il-poplu Malti Wawċi meta jqabbel kif qed jgħix illum ma kif kien qed jgħix 12-15 sena ilu bla dubju ta' xejn qed igawdi minn ħafna benefiċċji aħjar, mill-kwalità ta' ħajja aħjar milli kien igawdi żgur 15-12 sena ilu. Fir-risposti illi tagħna Owen Bonnici baqa' jiddefendi il-mudell ekonomiku tal-Gvern. B'kuntrast il-Partit Nazzjonalista ilu snin jagħmel pressjoni biex dan il-mudell jinbidel u il-pajjiż jibda jattira aktar industrija ta' kwalità li iħallsu pagi aħjar u li jattiraw ħaddiema illi ma jibbażawx fuq sistema ta' cheap labor.